Ma kuljum li għaddi donnu qed ikun hemm deputat ġdid tal-Partit Nazzjonalista li jgħid li jrid li jibqa' jmexxi lill-istess partit dak li kiseb l-ikbar telf elettorali fl-istorja, Simon Busuttil. Issa naqat ma dan l-appell Jean-Pierre Debono. Debono huwa deputat ġdid fuq is-7 distrett elettorali li fil-Partit Nazzjonalista huwa veteran għaliex għal snin twal serva bħala assistent segretarju ġenerali. Fuq Facebook, Jean-Pierre Debono kiteb hekk: Simon Busuttil għandu jibqa' l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Żied jgħid li din hija lajta fuq fom kulħadd, appoġġ sieħ lil Simon Busuttil fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Grazzi kap, tenna Jean-Pierre Debono. Fl-arjem iddikjara l-istess Robert Arrigo li qal li meta kien fil-futbol u tilef fil-lig ma telaqx mill-ewwel. Anke Claudette Buttigieg qalet li trid lil Simon Busuttil jibqa' kap għaliex fi kliema m'hemmx min joħodlu postu. Buttigieg taniet li telf elettorali ma kienx tor tiegħu. Simon Busuttil qal li mhux se jerġa' jikkontesta għal kap l-għada li sar magħruf ir-riżultat. Deċiżjoni li ma ħadix mill-ewwel wara li kienet sfurzata wkoll għaliex Mario De Marco, wieħed mill-viċi kapijiet, qal li kien se jitlaq.